fis-sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Rinnofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal Ruħ Robert Ferrante. Illum eżies il-Knisja tagħmel it-tifkira tal-Papa Sistu II, martri li nafu kien laħaq Papa fis-sena 257 u kien ġien maqtul u maqbut arrestat mill-Imperatur Valerjanu ġewwa Ruma. Illum il-fdalijiet tiegħu jinsabu wkoll ġewwa l-katakombi ta' San Kallistu. Ma ninsewx li mal-Papa Sistu kien hemm bħala djaknu San Lawrenz. Fatti mhux ta' bxejn issa nhar il-ħamis l-10 ta' Awwissu niċċelebraw il-martirju ta' San Lawrenz. Għaliex kif jgħidilna anke l-atti tal-martri waqt li kien qed jiġi arrestat il-Papa Sistu II, San Lawrenz imur jiġri u jgħidlu missier fejn sejjer mingħajr ma tieħu l-qaddej tiegħek il-libnek. U l-Papa Sistu nnifsu għallu kompli ħu ħsieb il-Knisja, għallu ma tibżax għax int trid tiġi warajja. Infatti ftit tal-jiem wara anke San Lawrenz ġie arrestat u kif nafu irċieva wkoll il-martirju. Din mhijiex xi ħaġa eżies li ġrat snin ilu, imma għadha tirrepeti ruħha. Ma nafx segwejtux il-laqa li kellu il-Papa maż-żgħażagħ fil-velja ta' filgħaxija waħda miż-żgħażagħ miż-Zambja tistqar u taqsam mal-Papa kemm il-darba ġew ippersegwitati li kellhom jitilqu minn darhom u tmur torqod fil-foresta biex ma tiġix maħkuma minn dawk li ridu ineħħulhom ħajjithom. U tibqa' tstqarru tgħid li anke waqt li kienet torqod fil-foresta u tistaħba dejjem qatt ma tilfet il-fidi, imma baqgħet dejjem titlob il-għajnuna ta' Alla. Kieku aħna minflok dawn il-persuni, kif konna nirrispondu? Ħafna drabi nistħu saħansitra inroddu salejb. Lesti aħna wkoll li nissagrifikaw dak li għandna biex nofruh bħala ġest ta' mħabba lill-Alla, dawn huma l-martri eżies. Ejjew għalhekk fil-waqt li narfu n-noqqasijiet tagħna nitolbu maħfra ta' kemm il-darba aħna ma tajniex xhieda vera ta' dak li nemmnu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħinna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, int waqaft mal-Papa San Sistu u sħabu biex jagħtu ħajjithom għal kelma tiegħek u x-xhieda ta' Ġesu. Għamel li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inkunu dejjem imħejjija tajjeb biex nemmnu u kollna ħila biex nistqarru il-fidi tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarim l-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien uliet Iżrael ukoll bdew jibku u jgħidu: min se jitmana l-laħam? Niftakru l-ħut li konna nieklu fl-Eġittu b'xejn. Il-ħjar, il-bettieħ, il-kurrat, il-basal u t-tew. U issa bil-ġuħ għajnejna ma jarawx li fil-manna
U l-manna kienet tixbaħ iż-żerrija tal-kosbur u lewn ir-raża. Il-poplu kien jinxteret jiġbora u jlaqtuha u mbagħad jitħnuha bil-mitħna jew jisqħuha fil-meries. Kienu jsajruha fil-borma u jagħmluha f'tajjer u t-toma tagħha kienet bħal tal-aġina maħduma biż-żejt. U meta billejl kienet taqa' nida fuq il-kamp, kienet taqa' magħha il-manna wkoll. Mosè sama l-poplu jibki, familja familja, kulħadd f'bieb it-tinda tiegħu. Il-mulej xelb illa kbira u Mosè inkwieta. U Mosè staqsa lill-mulej, għala nkwetajt l-qaddej tiegħek. Jaqgħu ma sibx grazzja quddiemek biex abbejtni bil-pis ta' dan il-poplu? Forsi jinġibt f'ġufi dan il-poplu kollu? Forsi wellittu jien biex tgħidli ġorru fiħdanek bħalma l-imradda iġġor tarbija fiħdana sakemm twaslu fl-art li jint ħlift li tagħtiha lill-missirietom. Nejn se nġib jien il-laħam biex nagħtih lill-poplu kollu li qegħdin jibkuli u jgħiduli għatina l-laħam x'nieklu. Ma niflaħx jiem waħdi l-pis ta' dan il-poplu kollu. Il-wis għalija, jekk int se timxi jekk miegħi oqtolni, jekk sibt grazzja quddiemek ma narax id-deni tiegħi. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Il-poplu tiegħi ma semax minni, Iżrael ma ridx jaf bija. Għalhekk tlaqthom għall-lebusija ta' qalbhom biex jimxew skont il-femiet tagħhom. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Jekk il-poplu tiegħi jisma' minni, jekk Iżrael jimxi fit-triqati minnu fih in-niżel li dewwa tagħhom, idi ndawwar fuq dawk li huma kontrihom. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Dawk li joboduhom jesqu jitkaxkru qudiemhom. Din tkun xortihom għal dejjem u lilhom li tmagħhom bqaw mill-aħjar inxebbaħhom blaser mill-blat. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Inqumu għall-kelma tal-Evanġelju. Il-bniedem mhux bil-ħobb biss jgħix, iżda kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien meta sema l-aħbar tal-mewt ta' Ġwanni l-Battista, Ġesu telaq minn hemm bid-dgħajsa u mar waħdu f'post imwarrab. Imma n-nies semgħu fejn mar u telqu warajh bil-mixi mill-bliet. X'in niżel l-art mid-dgħajsa ra kotra kbira ta' nies u tħassarhom u fejqilhom il-morda tagħhom. X'insar fil-għaxija d-dixxipli tiegħu resqu lejh u qalulu dan post imwarrab u l-ħin għamel sew ibagħthom in-nies ħajmorru fl-irħula u jixtru x'jieklu. Imma Ġesu qalilhom m'għandhomx għalfejn imorru, għatuhom intom x'jieklu. U huma qalulu hawn m'għandniex ħlief 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Ġibuhom li hawn qalilhom. Imbagħad ordna lin-nies biex joqogħdu bil-qiegħda fuq il-ħaxix bħal 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Refajna lejn is-sema bierek, qasam il-ħobżiet u tahom lid-dixxiepli u d-dixxiepli newluhom lin-nies. U kulħadd kiel u xaba
u ġabru bċejjeċ li kien fadal u imlew bijom 12 il-qoffa u kienu madwar 5,000 raġel dawk li kielu barra n-nisa u it-tfal. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu l-żies illum qed jurina żewġ ħwejjeġ tassew importanti. Li Ġesu jaf dak li jiena u int għandi bżonn. Tħassarhom. Il-ħarsa ta' Ġesu hija dejjem ħarsa ta' imħabba. Huwa xi ħobb meta jarana fil-miżerja huwa jitħassarna. Imma mbagħad il-miraklu tal-ħobs li qrajna f'dan il-Vanġelu Mattew jagħtina żewġ partikolari sbieħ u importanti li tajjeb li nifhmuhom. L-ewwel qabel kollox jgħidilhom għatuhom intom. Newlulhom intom xi jieklu. Mela jiena u int aħna responsabbli li meta naraw il-poplu fil-miżerja mhux sempliċement ara miskin, imma il-mulej qed jitlobni u jgħidli mur għejnu għamel xi ħaġa int għalih. Imma l-miraklu meta jseħħ? Meta id-disċiepli joffru lill-mulej dak il-ftit li jagħmlu, li għandhom. Imbagħad ikattruhu. M'għandni xajr ftit ħutijiet, żewġ ħutijiet u dan il-ftit ħobż, il-5 ħobżiet. Imma dak il-ftit li inti offrejt lill-mulej, il-mulej ikattru. Fatti dan il-miraklu bħal dak ta' Kana huma l-uniċi mirakli li mhumiex ta' fejqan. Imma huma jiġu msejħa fil-Vanġeli il-mirakli tal-abbondanza. Il-miraklu, il-kelma miraklu ma rridux nifhmuha issa xi ħaġa minn ftit ħobs għamel ħafna ħobs ieħor. Il-kelma miraklu tfisser sinjal jien ma rridx nieqaf fuq il-fatt fih innifsu, imma jiena rrid ngħid b'dan il-ġest, b'din il-ġrajja, x'irid jgħidli Alla. Mhux ta' bxejn l-Evanġelista Ġwanni qatt ma juża l-kelma miraklu, imma juża sinjal. U b'dan il-miraklu il-mulej Alla x'erid jgħidilna? Erid jgħidilna li l-imħabba tiegħu għalina hija abbundanti. Imma jeħtieġ li jiena nkun umli biżżejjed biex nersaq lejh. Inkun umli biżżejjed biex nitolbu jenni. Inkun umli biżżejjed biex jien nofrilu il-fraġilità tiegħi, id-dnub tiegħi, u hu jagħtih bil-ħnina u l-maħfra tiegħu. Imma l-mulej ma jagħmilx il-miraklu jekk jien qabel ma nersaqx lejh, jekk jien qabel ma nagħtihx dak il-ftit li għandi. Umu eżissuti biex issaħna wkoll noffru lill-mulej Alla dak il-ftit li għandna. Inresqu it-talbiet u x-xewqat li hemm fil-fond ta' qalbna. Nitolbuk mulej għall-Knisja
biex tkompli tara verament il-vokazzjoni tagħha, dik li tnewwel lill-bniedem il-kelma tiegħek li hija kelma ħajja. Nitolbuk mulej għal mexxejja tal-pajjiżi sabiex huma jarfu jaħdmu tassew għal ġid veru fost il-popli. Nitolbuk mulej għalina il-koll biex narfu l-limiti tagħna imma fiduċjusi fl-imħabba tiegħek inqedu il-fiduċja tagħna kollha fik. Nitolbuk mulej biex permezz tagħna bil-ħidma tagħna inti tkompli toffri il-għejxien lil tant popli. Min dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, birek mulej u qaddes il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lil-morda u lil dawk il-persuni li jduru bihom. Fiskiet inresqu it-talbit tagħna. Ilqa' Missier Qaddis din it-talba tagħna. Aħna għaċċana għalik, imlina int bil-kelma tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Birek mulej u qaddes din l-offerta li qegħdin nagħmlulek u kebbes fina dak in-nar ta' imħabtek li bih il-Papa San Sistu għeleb id-dbatijiet kollha li sofra fil-martirju tiegħu bi Kristu siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr l-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex San Sistu ħal martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda ta' emejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixet għalik bi Kristu siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola tas-smewwiet imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħaj l-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħal kalċi reġarad il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Omma Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-Papa San Sistu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfru wietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħariex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla
danu li jneħħidnu biet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżda jkellmu waħda magħrufitkom. Nitolbu. Issa li ġedditna mulej bil-misteri qaddisa għamel li jinsiru nixbħu lill-Papa San Sistu II fil-qawwa tal-għaġeb li huwa wera sal-aħħar biex jistħoq ilna aħna wkoll niksbru il-premju tas-sabat fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Komplu bit-talba tal-kwindiċina illum huwa it-8 jum. Eħlisni mill-kundanna u għarusa imqazza ta' Alla u bit-talb tiegħek
اħles lir-ruħ f'qira tiegħi mill-miżerja tal-waqat u mill-mewt. U fil-jum li fih isir il-ħaq minni, għamel li nikseb il-ġustifikazzjoni kif irċivew għal-qaddisin sabiex nindaf bil-penitenza u id-dmuħ qabel ma jseħħ it-tmiem. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien u Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek u Marija aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħennija ingawduk għall-eternità. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Madonna